Stħarriġ mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti u tal-Catering Lace wera li 81% tan-negozji jikkunsidraw l-għajnuna b'fondi Ewropej għal proġetti ġodda. L-istħarriġ li sar fl-ewwel kwart tas-sena mill-kumpanija PwC fost 4,000 negozju tal-catering sab ukoll illi 64% ta' dawk li jafu bil-fondi Ewropej disponibbli huma l-aktar pożittivi. Kienu biss 15% tal-istabbilimenti tal-catering li pruvaw jaċċessaw xi għajnuna minn banek fl-aħħar sentejn, illi skont il-PwC ifisser li s-sistema ma tridx tibqa' daqshekk burokratika għan-negozji. L-istess hu l-każ fejn jidħlu l-fondi Ewropej fejn minkejja l-għaġġ qawwi min-negozji, ħafna minnhom mhumiex konxji tal-iskemi varji li jeżistu u jistgħu japplikaw għalihom. Dawk illi kienu jafu bl-iskemi, l-aktar illi jagħmlu użu minnhom kien biex ikabru n-negozju jiftuħ wienet ġodda jew jixtru apparat aktar modern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew ppreżentati r-riżultati tal-istħarriġ fil-preżenza ta' diversi stakeholders fis-settur, il-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Abela qal li l-kwalità trid tibqa' fil-qalba tal-viżjoni tal-Gvern. Qal li t-turiżmu issa għandu jkun ibbażat fuq il-kwalità u l-valur akbar li jista' jħalli, waqt li l-Gvern hu impenjat li jkompli jgħin biex l-industrija tejjeb is-servizzi u l-prodotti tagħha favur industrija li tkun aktar sostenibbli. Finanzjament huwa possibbli u qiegħed hemm. Li wera li ħareġ minn dal-audit hija li forsi l-operaturi mhumiex konverżanti, ma jafux l-aħjar mod biex ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn il-finanzi. U għalhekk waħda mill-konklużjonijiet importanti ta' din l-attività tal-lum hu illi l-operaturi għandhom bżonn ikunu mejjuna. Michel Muscat u Omar Vella, l-President u Viċi President tal-ACE rispettivament qalu li dan l-istħarriġ wieħed kruċjali li permezz tiegħu ħareġ kif is-settur wieħed mill-aktar kompetittivi f'pajjiżna jeħtieġ ikompli evolvi u jikber inkluż b'aċċess aħjar għall-finanzi b'konformità wkoll mal-pjan fit-tul tal-Gvern fil-Viżjoni Malta 2050.